Kom bl-isbaħ xewqat tal-Katalan u Velocity Esports Racing. Buonasera l kulħadd, nispera li tinsabu tajbin. Qabel xejn merħba għal dan il-post race reaction video tal-Grand Prix tal-Qatar, nfakrukom li qegħdin live għal daqstant ukoll tistgħu tinteratixxu magħna fis-sezzjoni tal-kummenti illi hemm miftuħa bħalissa. Qabel ma nibda niddiskuti t-tellieqa però xtaqt ukoll nitkellem fuq xi ħaġa li m'għandix taqsam xejn mal-Grand Prix tal-Qatar, imma m'għandha ħafna x'taqsam mal-Formula Wieħed. Għadni kemm lestejt dan il-ktieb. No Angel, il-biografija ta' Bernie Ecclestone, illi nirrikmandalkom biex jekk issibu ċans taqrawa, tnisfuha, il għaliex hemm ħafna u ħafna u ħafna titalmu minn dan il-ktieb l-intriċċi kollha li jkun hemm mdawrin mal-business tal-Formula Wieħed. Il-ktieb No Angel ta' Bernie Ecclestone miktub minn Tom Bowyer, ktieb li nirrikmandalkom għaliex nissiru tafu ħafna affarijiet li żgur ma kontx qed tistennew. Sambat ukoll ħantella book review iżjed tajt fuqu fejn se qed nitkellem fi żjed dettall rigward dan il-ktieb. Imma neġgħu għad-dunkwe u nibdew billi naraw naqra r-riżultati li kellna l-bieraħ f'Losail. Max Verstappen jirbaħ fuq Charles Leclerc u Oscar Piastri. Il-kumplament ta' żona punti George Russell, Pierre Gasly, Carlos Sainz, Fernando Alonso, Zhou Guan Yu, Kevin Magnussen u Lando Norris fl-ewwel 10 postijiet. U l-aktar dawra veloċi tiġi magħmula minn Lando Norris ħin ta' minuta 22.384 fl-56 illi hija r-rekord ta' trakka. Mela, u għandna ħafna x'nitkellmu llum. Qabel xejn Verstappen ta' lezzjoni oħra l kulħadd. Prattikament dik il-one place grid penalty li tawh żvuga fit-trakka u tagħna rebħa mill-iktar meritata. Il-problema hija illi Verstappen żvoga fit-trakka. U l-biżalandi hu illi nhar il-ħadd li ġej wara t-tellieqa jien se nkun qed niżvoga fuq YouTube. Għaliex? Minflok għalaqna jew wasalna viċin biex nagħlqu u hemm minnhom il-vantaġġ kien 42 punt. Qudiemna tas-Sur Lando Norris swietu 35 sekonda fil-pits illi tlifna kemm xasew ta' punti u erġajna ressaqna il-Ferrari lejna. Lando imbierek ġa lift waħdek iċ-ċans li ttina it-titlu tas-sewwieqa. Issa anki l-kostrutturi ħatax ilna. Imbierek. Ħankunu ċari. Però sfortuna element ta' kombinazzjoni
Veloċità fuq double yellow, ir-regolament jgħid li trid tiġi ppenalizzata u kien hemm preċedenti li seru dan, kien hemm preċedent f'tellieqa fl-2017 ta' fejn Kimi Raikkonen qiela din Spa u din nirringrazzja lil Sur Duncan li meta ċċekkjajt miegħu ikkonferma dan fil-fatt Kimi kien ġie mogħti 30 sekonda time penalty u kien hemm preċedenti oħra fl-2021 fejn Mazepin u Latifi ġew mogħtija dil penalità jiġifieri ma nistgħux jina l-kolla l-ewwel qed Ferrari International Assistance, imma mbagħad meta rajt il-riżultati u sirt naf x'ġara qed m'hemmx tagħmel Lando żbalja il-penalità rimett tingħata. Voltieri, la kien hemm preċedent ovvjament ma tistax tmur kontrih. Fortunatament Lando rnexxielu jissalva żewġ punti ma it's not on. Stajna ġejna t-tieni u forsi nkun qed nitkellmu b'mod ieħor. Minkejja dan tellieqa li kellha tkun favur il-McLaren Armenija u jiena l-biża' għandi jiena diġà għattilkom f'Ottubru u nerġa' ntenni dak li qed min isegwi l-futbol ħajfhimni żgur jiena qed nibża li ġej xi 5 maġġor ieħor il-ġimgħa d-dieħla u kawża ta' daċċuċċati kollha u l-fatt illi jekk wara Las Vegas għedtilkom 55 Ferrari, 45 McLaren, u llum ngħidilkom 65 Ferrari, 35 McLaren għal-kostrutturi huwa proprju minħabba daw il-pudini u l-frejjeġ kollha illi qed nassistu għalihom. Daqqa Lando, daqqa Oscar, daqqa l-Muretto Box, mhux ħanoqgħod nilagħbu nafu li ma jistax ikun, imma ifhimni il-vantaġġ komdu li kellna fejn nagħlqu il-kostrutturi fil-qatar u issa qegħdin demna bejn saqajna għall-aħħar tellieqa naħseb illi ċertu biżgħat li għandi jien bħalissa mhux qed huma wkoll ġustifikati. Jiġifieri all right, Piastri spiċċa t-tielet imma mhux biżżejjed l-aħwa, mhux biżżejjed, mhux biżżejjed, mhux biżżejjed. Il-biża' li għandi hija illi nhar il-Ħadd se tkunu qegħdin tidħlu fuq YouTube ħafna supporters tal-Ferrari tajruni u tiddeħqu bija. Voltieri bid-tim tiegħi u f'dak il-każ ikun tiddieħ daħq ġustifikat il għaliex meta jkollok l-aħjar karozza ma tistax almenu ma tġibx titlu wieħed. All right, irbaħna l-sprint imma l-punt il-prinċipali jintrebħu l-ħadd u mhux is-sibt. Nibqgħu ma ħafna xi nżid fuq il-pudini ta' Lando, pudini ġustifikati penalità li forsi kienet naqra ħarxa. Li ma kienx ġustifikat huwa kif wing mirror ta' karozza fit-trakka u d-direzzjoni ddum 6 laps biex toħroġ is-safety car. Din hija xi ħaġa inaċċettabbli. Ma nixtieqx nerġa' ngħid li qegħdin pudini nagħmlu pudini stile Michael Masi, imma din ħadd din il-kategorija. Meta int ikollok debris fit-trakka, is-safety car għandek toħroġha mill-ewwel u mhux wara 6 laps u dina hija tendila fil-widnejn għal ħbib tagħna l-stewards u ħbib tagħna tal-FIA illi għamlu froġa u damu ma ħarġu is-safety car. Ma tistax tgħid kien jiġri ma jista' jkun ukoll illi forsi l-istorja ta' Drittelli kienet tkun ħarira żgħira differenti. Jiġifieri, nispera li l-FIA ma terġax tibda tiddeċiedi li ddaħħaq in-nisbija bħalma għamlet
fl-2021 meta kellna lil dak l-steward inkompetenti li kulħadd jaf x'sar minnu wara il-hold up ta' Abu Dhabi 21. Mill-bqija nagħtu ħarsa li t-timijiet li ħadu l-punti, il-Ferrari għamlu xogħolhom, Leclerc spiċċa t-tieni, it-tieni Sainz forsi seta' ħareġ noqgħod diżappuntat bis-sitt post illi intemm fih, imma il-Carlitos sab diversi intoppi. Ta' min jirrimarka l-5 post eċċellenti illi kisbu l-Alpin permezz ta' Pierre Gasly u laqgħet nitkellmu fuq l-Alpin Esteban Ocon mhux ħajħu sehem fil-Grand Prix tal-ħadd li għadda floku se jidħol Verduin u raġuni jidher li kienet illi permezz tek Ocon jista' jieħu sehem mal-ħass fit-testijiet illi ser ikollna bħallu ġimgħa, il-ħass illi huwa t-tim li miegħu Ocon se jkun qed isuq is-sena d-dieħla. U kif se naraw il-qoddim dawn huma 10 punti vitalissimi għal-fini tal-telli għalija ma' 6 post fil-kampjonat tal-kostrutturi illi bejwieħed huwa tista' tiswa madwar $30 miljun. Sa fl-aħħar rajna l-istejk Sauber iġġib il-punti wkoll permezz ta' Zhou Yu, tellieqa eċċellenti illi biha żgur temm il-perjodu tiegħu għalissa fil-Formula 1 fuq nota tajba. Ġabu 4 punti, il-ħass komplew jirrispondu b'Magnussen, 2 punti oħra, kemm nista' kif se naraw fil-klassifika l-qoddim. L-Alpin qabżuhom lura fil-punti Fernando Alonso fis-7 post. George Russell illi wara tluq wara li kellu sprint tajba u kellu wkoll kwalifiki tajba beda minn pole iżda waqa' fir-raba' post u forsi George seta wkoll għandu fejn jkun iddiżappuntat. Żgur li ddiżappuntat huwa Sir Lewis Hamilton li spiċċa 12 post u wara s-Sauber l-oħra ta' Bottas. Mhuwiex dan it-tmiem illi s-surwi qiegħed jaspira li jkollu mal-Mercedes wara 10 snin ta' suċċessi. Il-bqija naħseb illi tkellimna biżżejjed fuq it-tellieqa forsi kien hemm ukoll dak l-inċident fit-tluq bejn Hülkenberg Colapinto u Ocon, Hülkenberg għandu t-tort, Stroll reġa' wara kienu laqat l-Albon, inċident ieħor. Russell ukoll ta' min ngħidu li ġie penalizzat minn pit stop, slow pit stop illi kellu. Għaldaqstant forsi ukoll spiċċa lura u naħseb imnallax kieku ma konniex inġibu dak il-podju. Ħanaqfa għalissa, ejja ħanmorru wara r-riklami u mbagħad niddiskutu naqas sitwazzjoni fil-kampjonati tas-sewwieqa kif ukoll l-iktar ħaġa importanti il-kampjonat tal-kostrutturi u nagħdu wkoll iżjed aħbarijiet u konsiderazzjonijiet. Ibqgħu magħna dalwaqt magħkom. Wasal il-żmien ommok bissielek jew xi ħadd minn tal-familja għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib ristorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla basta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Mela meħba l-għat parti tal-video ta' reazzjoni għal Grand Prix tal-Qatar wara li fl-ewwel parti tkellimna fuq it-tellieqa issa naraw naqra fis-sitwazzjoni għandna fil-klassifika tas-sewwieqa u tal-kostrutturi bħas-soltu bl-għajnuna ta' diversi grafiċi illi għandna u ta' min jinnota illi grazzi għal purini tas-Sur Lando Norris id-distaħ bejnu u Charles Leclerc fil-kampjonat tas-sewwieqa waqa' għal 8 punti. Norris 349, Leclerc 341. Ta' min ifakkar illi f'każ li jiġu ndaqs. Lando u Charlie għandhom l-istess rebħiet, imma bħala tieni postijiet
ħalli nikkonferma naqra. eh, Norris għandu 5 u Leclerc għandu 3, jiġifieri Norris jibqa' t-tieni f'dak ir-rigward. Mill-bqija sitwazzjoni stabbilissima, jiġifieri kollox ma kollox għandna dik is-sitwazzjoni fejn jidħol il-kampjonat tas-sewwieqa. Il-kampjonat tal-kostrutturi mill-ġdid bl-għajnuna tal-grafika issa t-timijiet kollha ħadu l-punti. Jiġifieri almenu anke s-Sauber, Steak Sauber qegħdin narawhom hemm ħadu xi ħaġa minn dan l-istaġun u spiċċaw bidejhom vojta. Fuq quddiem 640 il-McLaren, 619 il-Ferrari, 21 punt kif qed ngħidu, u l-battalja s-sitt post Alpin 59, Haas 54, il-Vicar b'46 ormai nistgħu ngħidu li għandhom siq waħda barra minna l-istorja. L-Alpin għamlu L8 rally illi irnexxiet suċċess. U issa fadal biss l-aħħar tellieqa ġimgħa d-dieħla il-Grand Prix ta' Abu Dhabi issa fimni. Issa f'sena qbad ngħid. Nerġa' ntenni li minkejja 21 punt vantaġġ il-McLaren huwa tim bħalissa illi kapaċi jitlef dak il-vantaġġ ukoll nhar il-Ħadd. Il-frejjeġ u l-pudini illi isiru perjodikament daqqa mis-sewwieqa u daqqa mill-Muretto Box issa nafuhom. Jiena l-biża' għandi hija illi il-tim għadu mhux lest għall-pressjoni u għaldaqstant nerġa' intenni u naġġorna l-perċentwal tiegħi għal tal-kampjonat. Jiena npoġġi l-Ferrari favorita b'65%, il-McLaren b'35%. M'iniex qed ngħidha għax ma nemminx fit-tim tiegħi, imma għax aħna sfortunatament it-tim kapaċi jarmi l-vantaġġ bħalma ilu jarmih minn Austin law. Fejn kellna vantaġġ komdu, tiftakru Singapore inkanta la kapolista se neva, imma mhux talli non se neva, talli kważi leħquna. Issa, iżjed aħbarijiet illi għandna ħarġu matul dawn is-sigħat, jidher illi Red Bull sa fl-aħħar ħajħdu d-deċiżjoni illi jaqtaw Ras Perez wara it-tellieqa ta' nhar il-Ħadd u 100% min ħajirbaħ il-kampjonat tal-kostrutturi irid jirringrazzja Sergio Perez il għaliex bis-saħħa tal-frejjeġ tiegħu jekk il-kampjonat se jmur Maranello jew Woking. Il-favorit jidher li huwa Liam Lawson. Liam Lawson illi wera tajjeb ftit tiġri tilħabos Daniel Ricciardo, issa jekk kolqux u issa ideali għat-tim ta' Red Bull irridu naraw. Post Lawson mat-tim tal-Vicar il-favorit li jieħdu huwa Isaac Ħaġar illi nhar il-Ħadd ser ikun qiegħed jiġġieled ma' Gabriel Bortoleto li s-sena d-dieħla naraw mas-Sauber għal kampjonat tal-Formula 2 kull ma hemm biss huwa nofs punt bejn Bortoleto u Ħaġar. Jiġifieri fis-sitwazzjoni ċirkostanzi attwali naħseb li din tkun l-aħjar deċiżjoni għat-tim tar-Red Bull. Ovvjament huma jridu sewwi illi jkun prattikament spallira għal Verstappen li ċertament ma kienx ħajkun Carlos Sainz għalkemm hija ħasra illi Sainz ser nitilfuh mit-timijiet ta' fuq ir-rispett kollu li supporters tal-Williams. Kolapinto fl-aħħar tiġrijiet wera illi għadu mhux lest għal tim bħalma u ir-Red Bull. Volvieri, naħseb illi sena bħala t-tielet sewwieq, simulator drives u diversi derijiet fl-FP1 naħseb illi jkunu iktar importanti
u essenzjali biex l-Arġentin ikompli jġib l-esperjenza fil-Formula Wieħed ġala darba is-sitwazzjoni dik li hi. Jiena kieku kont FIA konna nagħmel suġġeriment illi l-sprint race, it-tlielaq sprint, imorru f'kampjonat għalih u wkoll nużhom biex nagħti opportunità li żewwa żgħażagħ jieħdu sehem biex niftehmu regola kwina regola fl-sprint races nagħmilha sewwieq titolari u sewwieq jew tielet sewwieq jew żagħżugħ. Follieri li biex nagħti eżempju għandna sprint race partikolari u jkollok il-Mercedes se nimxu bil-lineups ta' dis-sena li se jsuqu Hamilton u Mick Schumacher, il-McLaren Norris u Bortoleto, il-Red Bull Verstappen u Wemi li jidher li għadu tliet sewwieq tagħhom, il-Ferrari Pirman u Sainz u nibqgħu sejrin hekk. Dik naħseb li tkun idea tajba fil-fehom li tiegħi biex naraw sewwieqa żgħażagħ u wkoll ikollna kampjonat naqra iktar differenti fejn jidħol l-isprint ovvjament ikollok sitt tlielaq ir-regola trid tkun illi s-sewwieqa titolari tlieta isuqhom wieħed u tlieta jsuqhom ieħor. Eżempju, tlieta jsuqhom Piastri u tlieta jsuqhom Norris u t-tieni karozza tkun taż-żagħżugħ jew tielet sewwieq li t-tim jogħġbu jażel. F'dan il-każ Bortoleto, Bierman, biex ukoll nagħtu iktar ċans lil sewwieq żgħażagħ juru l-potenzjal tagħhom. Fis-26 ukoll deħel tim ġdid, il-Cadillac, tim Amerikan, m'iniex jidher li dan il-mawra tfaċċat wara d-dħul anzi t-tluq ta' Michael Andretti minn dan il-11 tim, Andretti kien ilu jafas għal dan it-tim ma jidher li sfortunatament mhux se jkun qiegħed hemm. Mario Andretti missieru ċempjon tad-dinja ta' 78 ser ikun bħala konsulent ta' dan it-tim. Jiena t-tama tiegħi hija li timijiet bħal Cadillac dejjem welcome li jidħlu bil-patt u l-kundizzjoni illi ma narawx HRT, Lotus, Marussia, Mark II. Vollieri naraw timijiet li jkunu kompetittivi sa mill-ewwel tellieqa bħalma eventwalment kienu il-ħass. Mill-bqija jiena m'għandix iżjed xi nżid għal-lejla ħlif li nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, grazzi tmur l-sponsors tagħna li huma il-Catalan Velocity Esports Racing, ċkom ġissegwu lil dawn is-sinjuri għaliex indirettament tkun qegħdin tgħinu l-kamra sportiva tkompli tikber. Aħna niltaqgħu anzi le, dan il-programm nu ftit ieħor ser ikun ukoll fuq il-YouTube channel tagħna, tinsax titlu hemm taf subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut il-kamra sportiva se tkun qed toffrilkom għal minn żmien għal ieħor. Għal daw kollha li kienu qed jistennew botta u risposta llejla, botta u risposta se jsir nhar il-ħamis fi-9 kwart, il għaliex illum ovvjament rid nagħtu spazju l-Gran Prix tal-Qatar u koll logħba li ħatibda minn ftit ieħor, Roma Atalanta li rridu nsegwu għal-fini tal-programm tal-ħamis. Fejn tidħol Formula Wieħed, jien ħanarakom wara l-Grand Prix ta' Abu Dhabi u bħallum ġimgħa botta u risposta se jkun jitratta appuntu il-kampjonat tal-Formula Wieħed. Kif ser nagħmel il-video ta' Abu Dhabi ma nafx. Però ħanala b'appell mhux li drivers, mhux lil Muretto Box, imma lil mexxej tat-tim, Zac Brown. Zac, ilek ħafna taħdem għalija din. Aħna ilna ħafna nistennew das-suċċess, 26 sena. U int minn mindu dħalt fl-2017 tarġa' bdejt tibni biex it-tim jasal fis-pożizzjoni li wasal illum. Please, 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 tħallihomx iħassrulek l-opportunità illi fl-aħħar nifirħu b'xi ċuċata minn tagħhom. U m'iniex qed ngħid għall-FIA l-iktar, qed ngħid għat-tim tagħna stess, għal dak it-tim li inti tmexxi. Il-ballum saqajk żekk
Please, don't let us down. Kellimhom, estiżhom jekk hemm bżonn, imma rridu nagħlqu il-biċċa tax-xogħol nhar il-Ħadd f'Abu Dhabi. Lejli tajb ħbieb u bħal dejjem forza McLaren. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat tal-Katalan u Velocity Esports Racing.